Investituri barranin li kienu mistennija jinvestu f'pajjiżna għad għandhom interess qawwi sabiex jiġu jinvestu f'Malta la darba tgħaddi l-imxija tal-coronavirus li laqtet lid-dinja kollha. Iddikjara dan fuq il-programm Pjazza Mxandar fuq Wan l-ekonomista tal-Malta Enterprise Brian Camilleri. Li għedin namlu għedin nżommu l-kuntatti li diġa għanna ta' nies li jinvestu jew li konna wasalna fi stadju avvanzat magħhom biex insegwu il-programm hekk hux ħajkomplu l-investimenti. L-ewwel informazzjoni li għandna minn għandhom hija li iva Malta għadha fuq ir-radar tagħhom u ħajkomplu għaddejjin. Bl-investituri barranin xeħtu ħarsithom fuq il-pakkett finanzjarju li ħabbar il-gvern għan-negozji u intrapriżi f'mument ta' sfida. Brian Camilleri spjega kif dan il-pakkett b'saħħtu tajnuna u għod oħra biex jiġi attirat l-investiment wara li għaddi l-għawġ dinji minħabba l-coronavirus. Jiġifieri, il-kapaċità li qed juri l-gvern biex jiddila ma' din is-sitwazzjoni hawn Malta għandha tkun ukoll bħala unique selling proposition tagħna li nuru li aħna kompetenti anke meta niltaqgħu ma' affarijiet li qatt ma konna ltqajna magħhom qabel. Bħalissa l-Malta Enterprise għaddejja b'ħidma sabiex fil-waqt li tgħin lin-negozji f'dan il-mument tħejji ruħha biex la darba r-rotta terġa' tibda ddur pajjiżna jaqbad ir-ritmu ekonomiku li qabad f'dawn l-aħħar snin. Din hija xi ħaġa temporanja u ħatgħaddi. Meta tgħaddi aħna rridu nkunu ċerti li r-riżorsi li għandna bżonn biex nerġgħu nitilqu ikunu qegħdin hawnhekk biex aħna nkunu nistgħu nerġgħu noħorġu b'saħħitna u l-ekonomija tagħna terġa' tirpilja. Idħol fuq wan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq Wan permezz ta' Wan Play.